Fil-ġimgħat li għaddew, Malta Enterprise flimkien mal-Ministeru għal Għawdex bdew ipoġġu l-ewwel medda ta' fiber optic cable li se tipprovdi t-tieni link permanenti bejn il-Gżejjer. Dan il-proġett ta' kważi 4 miljun euro minn fondi nazzjonali tħabbar mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara f'Għawdex fil-bidu ta' din is-sena. Dr. Muscat sostna li dan il-proġett se jgħin liċ-ċentru tal-innovazzjoni f'Għawdex fix-Xewkija jiżviluppa f'bażi għal kumpaniji f'Għawdex fil-qasam tat-teknoloġija avvanzata. George Cilja, wieħed mill-periti ta' dan il-proġett, spjegalna li dan il-kejbil se jibda miż-żebbiħ f'Malta u jispiċċa fix-Xewkija Għawdex. Il-konnettività hija bejn Malta fiż-żebbiħ għal-għajn tuffiħa taħt il-baħar u mbagħad ikompli biċċa oħra u daxu jispiċċa x-Xewkija. Dik hija il-proġett kollu. Ġifieri għandek biċċa fuq l-art Għawdex, biċċa fuq l-art Malta u l-kejbil fil-baħar li għandek 17 kilometru. Jilħaq font massimu anke ta' 70 metru taħt wiċċ il-baħar u daka qed nittamaw li lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar il-bidu ta' xahar iddieħel ikun qed jitpoġġa permezz ta' vapur speċjalizzat. Il-Perit Cilja qal li x-xogħol ta' inġinerija ċivili f'Għawdex wasal fl-aħħar tiegħu wara li tlesta x-xogħol f'Malta. Żied jgħid li x-xorta ta' kejbil li qed jiġi installat mistenni jservi 20 ta' snin hekk kif il-kapaċitajiet u kwalitajiet tiegħu jisbqu l-bżonnijiet attwali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li dan il-proġett se jagħti iktar serħan il-moħħ lil dawk li investew u se jkunu qed jinvestu f'Għawdex bħalma għamlet l-Iskola Medika ta' Bart. Ser ikun ifisser li dawk li ser jinvestu fil-Gżira Għawxija ser ikollhom rassigurazzjoni li l-konnettività tagħhom mal-bqija tal-Ewropa u tad-dinja ser tkun assigurata. Huwa mistenni li s-sistema kollha tibda taħdem mis-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.